Fil-miliet tas-sena 1914 madwar 100,000 soldat mill-kamp Britanniku li kienu jinkludu bosta Skoċċiżi u truppi Ġermaniżi waqfu mill-ġlied tul il-frontiera tal-Punent dan sar fil-jum tal-miliet u anki għal-jiem ta' wara. Madankollu dan l-istess trattat li kien biss bil-fom kien ħoloq kontroversja kbira fost il-mexxejja b'ħafna soldati jirrifjutaw biex jiġġieldu fejn il-mexxija kienu kostretti li jibatu l-dawn is-soldati jiġġieldu band oħra. Fl-aħħar snin kien hemm bosta esperti u storiċi li daħlu f'aktar dettall dwar dan l-avveniment. Jingħad li l-Papa Benedettu XV li kien laħaq Papa ftit xhur qabel kien appella biex il-ġlied jaqaf fi żmien il-miliet iżda f'dak il-perjodu l-ebda stat ma ried li dan isir. L-ewwel trattat informali tal-miliet kien 108 snin ilu fejn beda kollox meta lejlet il-miliet is-soldati Ġermaniżi ħarġu numru ta' siġar tal-miliet madwar it-trinek tagħhom. F'dik l-istess lejla l-Ġermaniżi wkoll ħarġu numru ta' xemat u bdew ikantaw in-nijiet tal-miliet. Minnaħa l-oħra l-Britanniċi bdew ikantaw l-anijiet tagħhom u ftit wara dawn iż-żewġ naħat ħarġu mit-trinek tagħhom u bdew iselmu u jagħtu l-awgurju l xulxin. Ftit wara dan, xi soldati miż-żewġ naħat qasmu l-art magħrufa bħala No Man's Land u qasmu bejniethom xi regali li kienu forom ta' tifkiriet bħal buttuni u kpiepel, ikel, sigaretti u alkohol kif ukoll kantaw xi għannijiet flimkien. Storiċi qalu li dan kien seħħ f'numru ta' bnadi iżda mhux kullimkien kif kien hemm tentattivi li wieħed jagħti l-awgurju iżda ġie maqtul mal-ewwel tentattiv. Is-sena ta' wara ftit unitajiet irranġaw il-waqfien mill-ġlied fi żmien il-miliet dan minħabba ordnijiet miktuba bi kliem qiebes mill-ġenerali għolja taż-żewġ naħat li projbixxu kull tip ta' waqfien mill-ġlied fi żmien il-miliet. Ħafna jirreferu għat-Trattat tal-Miliet tal-1914 bħala mument simboliku ta' paċi fl-umanità f'nofs waħda mill-aktar avvenimenti violenti tal-istorja tal-bniedem fejn akkost forsi nuqqas taqbil mill-istoriċi dwar l-impatt li dan ħalla fuq il-gwerra kienu ħafna li fil-konklużjoni tal-analiżi li wettqu qalu li dan it-trattat huwa xhieda ta' kemm il-bniedem għandu qaċċ għal paċi.